Ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti u l-Malta Climbing Association li jirrikonoxxi l-ħtieġa li tingħeleb il-konfrontazzjoni bejn il-partijiet interessati fil-kampanja Maltija sabiex din tkun tista' titgawda flimkien u f'bilanċ. Permezz ta' dan il-ftehim iż-żewġ partijiet qed isaħħu twemmin tagħhom fil-konservazzjoni tal-ambjent kif stqarr il-President tal-Malta Climbing Association Geoffrey Camilleri. Hija opportunità biex nintroduċu dan l-isport lill-kaċċaturi għax aħna nifrankwentaw l-ambjent naturali flimkien kemm widien, kemm sisien u kemm proprjetajiet privati biex mali ntaw flimkien ikun hemm iktar ftehim. L-assoċjazzjoni ddisassoċjat ruħha mill-kumment ta' xabbatur partikolari li matul din il-kampanja referendarja qal li bil-kaċċaturi ma jistax jipprattika dan l-isport. Intant f'din l-istess konferenza tal-aħbarijiet indirizzata miż-żgħażagħ, il-Moviment Iva ppreżenta 10 punti li fuqhom il-poplu għandu jivvota Iva sabiex tkompli l-kaċċa fir-rebbieħa. Il-punti ffukaw l-iktar fuq drittijiet indaqs fl-Ewropa, tradizzjonijiet Maltin, konservazzjoni tal-ambjent flimkien ma' sostenibilità. Iżda fuq kollox tgawdija tal-kampanja fl-ispirtu ta' tolleranza u bilanċ.